Fil-Vanġelu ta' Mark, kapitlu 5, insibu l-istorja ta' dak ir-raġel kien possedut mix-xitan, li kulħadd jaf l-istorja, kien b'saħħtu ħafna, anke qatal ktajjen, kien iweġġa' lilu nnifsu. Sakemm ma ġiex Ġesu u ħelsu minn dan il-jasar kbir. Però hemm żewġ versi, vers 18 sa tliet versi minn vers 18 sa vers 20. Żgħar imma interessanti ħafna. Dan il-personaġġ rid imur jaqdi u jkompli ma' Ġesu. Tiftihom, naħseb kulħadd ħass, speċjalment meta ersaqna lejn Ġesu, dak il-fervur, dik il-erġ li naqduh. Stranament, interessanti ħafna, Ġesu rrifjuta. Qallu mur lura u għajt il-ħutek tad-dar tiegħek, tar-raħal tiegħek, kemm għamel affarijiet tajbin u tal-għaġeb miegħek il-mulej. Kultant aħna nagħmlu deċiżjonijiet f'ħajjitna. Però naħseb ċerta deċiżjonijiet li aħna nieħdu għal ruħna kultant ikunu l-ar. U naħseb ħadd iktar minn Sidna Ġesu ma jaf x'inhu l-aħjar għalina. Irridu nitgħallmu ngħidu kultant le għal iva u iva għal le. Ħadd tħoss ċerta affarijiet li tixtieq tagħmel, imma fir-realtà meta tqabbilhom dawn l-affarijiet se jresquk lejn is-salib jew se jbeduk mis-salib. Se jresquk iktar għal Ġesu jew ħajbeduk. Ħafna nies kultant sfortunatament jaqgħu fil-periklu fin-nassa speċjalment dawk li jkunu għadhom isiru jafu l-Ġesu, illi jitilqu x-xogħol sekolari tagħhom biex jaqdu fil-Knisja. Ġesu għandu xogħol għalik anke fis-sekular. Forsi jridek għodda biex ixxandar il-Vanġelu. Żewġ personaġġi fil-militar, kolonnell u kaptan. Kaptan Vickers, jekk mister żball, u l-ieħor bħalissa nsejt kun jomu. Però nies fil-militar illi għamlu ġid tal-Vanġelu ħafna iktar li kieku min jaf kieku taw xogħolhom fil-Ministeru. Tajt li dan kollu x'għandu x'jaqsam messaġġ maqsim il-ħobs. Għandu fir-realtà. Naħseb kulħadd jiftakar meta tammed. Konna nies tad-dinja. Tammidna, tajna simboliżmu illi ħanitnatfu mill-dinja antika u ħanersqu wara Sidna Ġesu. Dak il-mument inti qed tagħti obbedjenza. U dak il-mument ukoll inti tkun tista' taqsam il-ħobs u l-inbit mal-aħwa. Xi fisser dan? Illi inti qed tagħti l-vot tiegħek tal-obbedjenza, illi dak li jgħidlek Ġesu nagħmluh. Nkunu lesti ngħidu iva għal le u le għal iva. Mela l-aħwa, kemm huwa importanti llum semmejna t-talb li nitolbu biex infittxu l-providenza u l-indikazzjoni fejn Alla verament iridna, u mhux dak li tixtieq qalbna imma dak li għandu preparat għalidna Sidna Ġesu Kristu. Kif insibu fit-talma tal-missiena wara kollox. Missien inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. U aħna qed ikollna qalb iva mulej mhux ir-rieda tiegħi imma ir-rieda tiegħek. Dan huwa importanti għax iktar minn Ġesu ħadd iktar ma jaf fejn hu fir-realtà postna. Kemm insemmi event fil-Levitiku nsibu storja żgħira ta' tfal ta' Aaron, Nejdab u Abihu, meta pruvaw jagħmlu xi ħaġa mhix minn Alla, xi xrawlhom daw ħaraw. L-istess aħna forsi mhux se nilħaqgħu b'dak il-mod imma nistgħu nġibu konsegwenzi korroħ fuq ħajjitna. Mela ejja nkunu nies obbedjenti, ħanjaqsmu l-ħobs u l-inbit fl-obbedjenza għax hija mod illi tajt ħanobdi u mbagħad tagħmel l-affarijiet tiegħek u taqsam dan il-ħobs u l-inbit u ma nisimgħux minn Alla. Ġiex termini jistgħidilna l-mulej li inti ipokrita u għar minn hekk inti bniedem ribellus. Mela nkunu lesti qalbna miftuħa u kif jgħid is-salmist ejjew isimgħu u waraw x'għamel miegħi il-mulej. Amen.